U wara l-maltem tal-ġimgħa l-oħra, il-kollega tiegħi Dan ma setax jasal hawnhekk in-Nadur u allura illum ħankun waħdi, però xorta waħda ġejna hawnhekk f'din it-triq Dun Karm Caruana li kien kittieb u f'din it-triq għalkemm mhix kbira toqgħod persuna li wkoll forsi mhijiex kbira imma li tagħmel huwa kbir, speċjalment għar-raħal tan-Nadur. U l-asfur għalli illi l-persuna li għaltaqgħu magħha mara għall-arb'oħra toqgħod hawnhekk. Ħankun ċert li qed nitkellmu mal-persuna tajba x'aħna ġieli mmorru ħabtu l-bib u ninsertaw xi ħadd ieħor. Inti ismek? Nathalie Cassar. U inti teacher? Eżatt. Għal-jartu? Eżatt, konni kemm. Kollok kemm inti. Mela ja ħanduru dawra miegħek ħalli nsiru nafu naqra iktar in-Nadur imma minn għajnejk din id-darba. Għala għax. Inqgħad kont ħallu l-bib miftuħa u dex? Le ħita. M'għadniex. All right. Isma' Nat. Malajr. Inti dejjem min-Nadur għax jien smajt li m'intix magħmula in-Nadur. Ifhem. Imwielda ħattart Malta. Imma dejjem in-Nadur noqgħod kont. Il-mama meta marret l-isptar oġabat mur Malta u imbagħad dejjem in-Nadur għext jiġifieri kemm fit-tfuliti u anke issa li żewwiġt. U ħadodna naqra fejn twelid teżat fejn għext jiġifieri tfulija? Insomma, f'din l-erja. F'din l-erja għext titwelid. Mela jien iċċaqal u għax għaddejn xi xogħlijiet u ma ntelfuhomx tlaqna? Tlaqna. Nat, it-tieni post li ġibni fih in-Nadur huwa l-iskola primarja x'inhi? Skola primarja tan-Nadur għandha mill-kindergarten sal-year 6. U inti kemm sal-ma sena għamilta? Jien għamilt sa 6 sena, jiġifieri l-kindergarten ma għamiltix hawn għax kont immur għand is-sisters. X'imkien ieħor? In-Nadur stess imma għand is-sister. Meta kont żgħira, mbagħad għamilt mill-year 1 sa 6 sena hawnhekk in-Nadur. U x'memorji hekk iġġiblek din l-iskola? Ifhem, iġib li memorji ta' tfulija, ta' sħabi li kont ħibib magħhom li forsi issa ħallewna wkoll għax hemm min sħabi ħallewna, min sifer u telaq emigra. Konna iktar nkunu klassijiet kbar milli qegħdin issa. Dik anke fi żmieni, Aha. Konna nkunu klassijiet kbar u jiġifieri konna nifirħu mix-xejn, konna nirbħu ħafna tazzi fl-sports days. Sports konna ntelqu għawek di triq għaw. Konna nħorġu namlu l-practice għaw barra, jiġifieri f'dawn li fuq din il-bankina għawek. Jiġifieri kontu telqu għaw? Konna ntelqu għaw. Il-training għawek kien ikun. Barra l-ground tal-iskola. Ma tagħmilix. Le, żgur ukoll, żgur ukoll. Fil-fatt laqas għadhom isiru dik il-competition tas-soltu. U kif erġajt, ma min qatt kellu jgħidlek li inti meta kellek jien naf dak 5 snin, 6 snin, 7 snin ħaterġa' tispiċċa qatta ħafna ħina u ġew. Laqas qatt kont noħlom. Mbagħad meta għażilt il-karriera tiegħi għażilt l-insir għalliema u l-ewwel għamilt ftit snin għallem ix-xara u mbagħad ġejt hawnhekk in-Nadur. U ħa nistaqsik dija xi meta kont żgħir kien ikolli teacher minħaż bar, kont nibda nwerżaq u ngħid xi nara teacher ġieriel taqgħu miegħek fit-triq u żgħirin Miss Cassar. Meħej jgħiduli kullimkien jiġifieri mmur ħanud, baħar u fejn hu. Imma ma niddejjaqx għax nieħu gost anke l-kbar x'in jikbru jibqgħu jkellmuni jiġifieri. U fil-fatt il-weekend l-għadda kont qiegħda ir-Rabat mhux hawn fuq u kont nagħlem il ħadd mix-xara. U għalt li miss u jiena ma raftix ovvjament għax fil-li żar year 1 jew year 2 fil-li kbar. Għalt li ħansaqsik inti Miss Nathalie, qed leħe. Għalt li kont tallimni jerwa għattela skużani imma ma raftekx, imma mbagħad il-memorja ġeddidilek għax tibda tgħidlek l-affarijiet. U li tiftakru li tal-imqarbin jew l-bravi? It-tnejn imma l-imqarbin. L-imqarbin tibqa' tiftakarhom u jibqgħu jħobbuk. Għalhekk kollha jiftakruni mela lili. Eżatt, naħseb veru. Immorru għall-post li jmiss għax jiena naf li dal-post li għadodni issa tista' tgħid li huwa l-qalba tan-Nadur, mhux hekk kollox hemm isir. Warajk. Eżatt. Tlaqna. Nat, il-post li issa ġibni fih huwa l-pjazza tan-Nadur. Xi tfisser għalik il-pjazza tan-Nadur? Il-pjazza bħal kull raħal ieħor hija l-qalba u ċ-ċentru ta' kull raħal u din hija tan-Nadur.
U x'isir imma fiha? U fija jsiru ħafna attivitajiet. Ma jsirx. Ma jsirx, eżatt. Non-stop. Pereżempju ħafna attivitajiet tal-Kunsill dejjem għaddejjin. Pereżempju issa fl-aħħar ta' dan il-ġimgħa d-dieħla propjament. Promotion. Propjament il-ġimgħa d-dieħla ħajkolna tal-Halloween. Se tagħmlu? Il-ħadd ħajkun hawn ix-shelter għax hawnhekk hawn ix-shelter, ħajkun hemm attivitajiet tal-Halloween u qegħdin ibbukjati grupp biex jinżlu ġo fih u ħajkun hemm xi attivitajiet. U intom dan Nadur famużi għal dawn l-affarijiet maskri, affarijiet tal-biża u x'naf fien. Is-sibt ukoll, is-sibt ħajkun hawn is-Sahara, id-dur għat-tfal peress li l-COVID is-soltu jsiru affarijiet differenti, tkun ċentrali fil-pjazza. Imma darba ħaj jispostjaw ruħhom. Inti fiex tidħol fihom dawn l-affarijiet? Jiena ngħin ħafna fil-Kunsill. Volontarjat? Volontarjat, ovvjament, u edha f'xi sottokumitati ġifieri. Tipo semminni. Tipo tal-attivitajiet ġifieri u li norganizzaw biex inbidlu u ntejbu l-attivitajiet li jkun hemm. U nagħmel compare ukoll. Tippreżenta s-serati u x'naf jien. Tippreżenta s-serati tal-Kunsilli kollhom mhux dejjem kollox imma ċertu affarijiet nagħmilhom jiena. Jekk iġibbu lilna competition inkunu. Veru. Isma' warajna hemm post importanti ħafna lik ukoll u x'hekk. Il-Bażilika tan-Nadur ta' San Pietru Pawl, il-festa tal-Imnarja. U fija ikun hemm ħafna attivitajiet jiena mdaħla wkoll. Ukoll? Mara ma tiqafx, u kif tirrilassa nagħti? Jiena mmur fejn il-baħar, nom, nimxi xi mixja, nirrilassa. Malax ma toħodni x'imkienek fejn issa nirrilassa Nadur. Iva, issa mmorru il-Belvedere. Miss Nathalie, naħseb nistgħidlek Miss Nathalie u ngħidulek it-tfal, nistgħidlek jien. Ikolli ngħid li naħseb huwa post sabiħ ħafna biex tiġi tirrilassaw. Ħafna hekk. Hawnhekk jiġifieri ġnien il-Kunsill. Din hawnhekk kienet art miżbla kważi tista' tgħid u l-Kunsill għamilha bħala ġnien fejn jiġu ħafna tfal jirrilassaw bil-familji għax hawn il-bandli isiru l-attivitajiet tal-Wine Festival u anke jien niġi xi mixja hawnhekk ukoll. Issa aħna ngħidu meta naħna l-Maltin tal-Gżira l-oħra fejn twelid intom ġabuk. Meta nkunu l-mellija ħanajdu waħda mill-isbaħ veduti fatt anka kanzunetti tajjeb li għax tara l-kemuna u naraw il-lawdex. Intom min hawn peress tara l-kemuna u mbagħad il-Malta tgħidu li l-isbaħ waħda. Iva ngħidu, ovvjament. Għax tara l-fliegu tara kważi nofs għawdex u l-Malta kważi ta' din in-naħa tara n-naħa ta' fuq ta' Malta. Fatti hija impressjonanti. Ħafna. Miss, mela, wasanna fl-axħar, grazzi tal-li dawwartna tidwira tajba, hawnhekk tajjeb sirna nafuk. Jiena ħaġa waħda rrid tinsaqsik, inti tieħu semm ukoll f'xi playset li le? Ija. Imdaħla fil-Kumitat tal-Każin. Ukoll? Tal-banda li jieħdu semm fil- Mistek tiftaħ uffiċċju l-pjazza. Almenu jibdew jiġu għandek huma f'murandhom. Ekku veru. Impenjattiva ħafna impenjattiva. Imma nieħu gost. Jiġifieri volontarjat ukoll intellgħu xi play, xi farsa fuq il-palk, issilna ftit imħabba il-pandemija ma milniex imma. Kursi ta' kbira tqabbadni, għax tidher vera serja u hekk, ġifieri ma nistax nimmaġinak. Inti mhux hekk ukoll tkun? Vera imma vera issa aktar nixtieq, ġifieri jkollkom waħda għajd aħna ġi narak. Nistiednek wejja. Issa l-mistoqsija li tagħlaq. Li kieku ma kontx minn Nadur tajjeb, minn fejn kont tixtieq li tkun? Minn Malta ħattart, minn ħattart Malta. Fejn twilit? Fejn twilit. Mela aħna issa minn hawn titlaq inna l-biċċa xogħol li rridu nsibu lil xi ħadd minn ħattart. U intom ukoll tistgħu tissuġġerulna il-min ma' min għandna nqattaw ftit minuti bħalma milna ma' Nathalie hawnhekk biex niskopru ħattart minn għajnej dak li jkun. Grazzi ħafna u awguri u kalma naqa. Nirringrazzja lilkom u nistedinkom meta jkollna l-attivitajiet in-Nadur tiġu. Grazie.